Insalħtija ta' wliedek dajfin u naddafna midbajja ta' ruħna sabiex nejxu għal dejjem safjin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa llum hija ġurnata ferjali, is-Sibt, qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħlfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ George Sultana. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana u mulej ħniena. Int li rid mutalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti salva lill-bniedem f'kull żmien. Imma issa qiegħed tferraħ il-poplu tiegħek b'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwa l-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li inti għażilta għalik. U żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu sehem jew diġà ħadu sehem fit-twelid ġdejd bil-Magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla. U miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel, dan jgħid Sidi il-Mulej, araw se nieħu l-uliet Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru, niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom farthom. U nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanji ta' Iżrael. Sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll. Ma jibqgħux iżjed żewġ tiġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet, ma jitniġsux aktar bl-allat folozz u ħwejjeġ moħżiża tagħhom u b'ebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien għad insalvahom mid-dnubiet li firduhom minni. Jiena nsaffihom u huma ikunu għalija il-poplu tiegħi u jiena nkun għalihom Alla tagħhom. Il-kaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma lkoll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-preċetti tiegħi u ħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom. U jagħmlu fl-art li jien kont tajt il-kaddej tiegħi Ġakob, l-art li fija għamru missiriethom, jagħmlu fija huma u wliedhom u wlied uliedhom għal dejjem. U l-kaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' slim, ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettakom u nkattarhom u nkiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej li nqaddes l-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem.
Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej x'andru għal bot fil-Gżejjer ejdu dak li xerret l-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda l-Ġakob ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Għat jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu ix-bejbiet bis-sfin, jifirħu ż-żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara il-hem tagħhom. Il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom l-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li jagħmel Ġesu emmnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qasisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu s-Sinedriju u qalu sejrin nagħmlu. Għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġu Rumani u jaqrdulna kemm it-tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom Kajfa li kien il-qasis il-kbir dik is-sena qalilhom: intom ma tafu xejn. Anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għal poplu u mhux jinqaret il-ġens kollu. Dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena inserta kien il-qasis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għal ġens tiegħu. U mhux għal ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemma waħda l-uliet ta' Alla li kienu mxerdejn. Minn dakinhar il-qudiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu m'għaddix aktar bid-dieħel f'nofs il-Lut, imma talaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qatt hemmhekk mad-disċipli tiegħu. Kien wasal lejt tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel lejt għal riti ta' purifikazzjoni. U ma feċċew lil Ġesu u bdew jgħidu bejniethom fit-tempju: intom x'taħsbu? Tgħid jitla' l-festa? Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm sabiħa l-kelma tagħna, kemm iddaħħalna fl-ispirtu ta' dan iż-żmien sabiħ ta' Randan l-aħħar ġranet qabel il-ġimgħa l-kbira, il-ġimgħa d-dieħla jekk Alla jrid niċċelebraw l-ikbar ġimgħa tas-sena. Lejt il-kbir, il-festa l-kbira, mhux hekk? U l-qarib il-mod idaħħalna f'dan l-ispirtu, f'din il-mentalità. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ktieb tal-profeta Eżekjel kemm sabiħa. Il-profeta Eżekjel kien qed iħabbar lil poplu li kien fl-eżilju tal-Babilonja. Qalbu maqtuwa, il-bogħod minn pajjiżu, il-bogħod mit-tempju, skoraġġut. U l-profeta Eżekjel iħabbar kif Alla se jreġġal dan il-poplu lejn pajjiżu. Mhux biss, ħajamel miegħu patt ġdejd. Ħajamel rabta sħiħa miegħu. ħajibnilu t-tempju ta' Ġerusalemm. Ara, ħajaqqat il-poplu f'poplu wieħed. Mhux ħajkun mifrut id-nub ħafna drabi jifridna.
din ħaġa tal-ħaġib ta' id-nub ikissirna. Anki jekk ma jarani ħadd, anki jekk ma jkun jabbeħ ħadd, ikissirna. Kemm personalment kif ukoll komunitarjament. Alla ħajreġġa l-poplu biex isir għaqda waħda, familja waħda, il-poplu talla. Kemm hu sabiħ. Nagħmel magħhom patt ta' sliem, ikun patt magħhom għal dejjem. Il-profeta Eżekjel mingħajr ma jaf qiegħed iħejji l-kliem ta' Ġesu bil-mod il-mod, dak li ngħidu fil-konsekrazzjoni. Il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Ara, profeta Eżekjel qiegħed iħejji għal din it-triq mingħajr ma jaf. L-istess fil-Vanġelu ta' San Ġwan tal-lum. In-nies jinqasmu. Din hija il-meravilja li aħna daħlin fija. Minħata stess, jew mill-lejla stess. Tajjeb, trid tagħmel għażla jew ma' Ġesu, jew kontra Ġesu, jew salbu, jew osanna. Dan li ħanajtu l-lejla għada. Trid tagħmel għażla imma ma tistax tibqa' siq hawn u siq hemm, ħafna drabi aħna hekk jiġdilna ta'. Hekk jiġdilna. Irid inkun malla kieku max-xitan. Siq hawn u siq hemm. Ma jistax ikun. Daqqa ngħajjat osanna u daqqa ngħajjat salbu. Ara il-Vanġelu tal-lum. In-nies emmnu fih imma l-Fariżej qegħdin jonżbu kif joqtluh. Imma Alla kien hemm Kajfa kien il-qassis il-bejt ta' dik il-ħabta. Tajjeb, għalilhom intom ma tafu xejn hawn, anqas minnkom tisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għall-poplu. U mhux jinqalet il-ġens kollu, aħjar imut wieħed qed jgħidulhom Kajfa. Aħjar imut wieħed milli jiġu Rumani u jaqirdu il-poplu kollu u t-tempju b'kollox. Ġesu imut għal kulħadd. Imut għalina, imut għal kulħadd. Aħjar imutu u jisalva kulħadd. Kemm sabiħa. Kien profeta dan Kajfa, kien profeta, imnebbaħ minn Alla. Kien wasal lejl tal-Lut. U n-nies bdew jistaqsu tgħid ħajitla għall-festa. Ġesu ħajitla għall-festa. U nibdew wassal lejla kilban bineri. Mill-lejla. Ġesu jidħol Ġerusalemm. Iddaħla f'Ġerusalemm. Nidħlu f'dan l-ispirtu ta' preparazzjoni għal din il-festa bil-kwiet, biskiet, bil-ġabra. Hemm tentazzjonijiet kbar taf dawn il-ġranet li nintilfu f'ħafna attività, f'ħafna rid nagħmel hekk, u rid nixtri hekk, u rid nagħmel hekk, u rid immur hemmhekk. Ikkalma ftit. Ejjew nidħlu għal din il-ġimgħa bil-meditazzjoni, bit-talb, bil-rat il-ħajr lill-Alla, ma nħallux il-ġirja tal-ħajja tkaxkalna magħha. U hekk nistgħu ingawdu din il-ġimgħa tant għażiża. Ħuti Jeżis Kristu ġie mogħti għall-mewt biex jiġbor flimkien lilna li konna mxerdin. Nitolbu biex aħna nemmnu fih u ninaqdu ħaġa waħda mal-mewt tiegħu biex niksbu l-glorja tal-qawmien. Għatrabi li fil-lejl tal-għid se jitwildu mill-ġdejt mill-ilma u l-Ispiritu Santu nitolbu. Ismana? Għal-vittmi tal-mibeda u tal-gwerra, għal-refuġġati u għall-eżiljati nitolbu. Għal-min qed jivvjaġġa bl-ajru fuq l-art jew fil-baħar biex jasal fi-sliem fil-port mixtieq nitolbu. Għalina l-koll biex nitalmu nofru ħajjitna għas-salvazzjoni ta' ħutna fis-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li nidħlu għal din il-ġimgħa l-aktar għażiża b'sentimenti sbieħ ta' ratt il-ħajr ta' ġabra u ta' talb nitolbu.
Għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna, nitolbu mod speċjali għal dawk li għaddej minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fik, nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda u għal dawk li jduru bijom, nitolbu għall-insan li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u għall-konverżjoni tal-midin bejn, nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għall-paċi fid-dinja, mulej ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn, dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-toroq tiegħek. Ħafna drabi aħna rridu nagħmlu r-rieda tagħna, kif jogħġob lilna, kif naħsbu aħna. Ftit li xejn nħabbru moħħna bir-rieda tagħna. Nitolbuk mulej għal dawn il-mexxejja biex jarfu r-rieda tiegħek, mhux jinjorawk, nitolbu. Għar-ruħ George Sultana, għall-erbieħ ta' ħutna, ta' qrabatna u tal-benefatturi tagħna biex tinsaħ tijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem, nitolbu. Mulej la titbijjeġ minna, imma fittexenna u salvana bil-qawwa tas-salib glorjuż tiegħek. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xogħol tar-ruħ. Ilqana mulej jum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej mill-bżoniti u d-dnub tiegħi neħħik. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti jiġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-Magħmudija aħna nisqarru ismek. Ilqa' l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jittamaw fik u għamel li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura. Bi Kristus jiedna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Inti ridna rroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel bix-xorb, ħalli jekk aħna l-midin bejn inrażnu fina d-drawbit ħżiena u ngħinu lil ħwodna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk tajja bla għadd tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennu. Desalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata bil-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja. Bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek George Sultana li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-Magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħedna lina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem kien għad-demm ta' Sidna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajtajli d-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għad-destija għahlisni matijiet kollha u minn kull ħażin. Żommi dejjem tħallina qatt ninferet minni. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares għal-ħajja ta' dejjem.
Gesù tiegħi rasek l-aziza minni gizlek dak ix-xew kienu l-ħafna nubi tiegħi Ġesu twajjeb afferu ħer. Inu bil-wiefa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn, ma nafx għandkomx il-karti żgħar fil-bankijiet. Ħa ngħiduha flimkien. Nrodulek ħajr mulej tal-li sejjaħtilna għad-del fejjeq tal-kelma tiegħek, għal qsim tal-ħobs li jimla l-qalb u għal xirka waħda fil-Knisja. Nixtiequ narfu u napprezzaw l-imħabba u d-tbatija tiegħek għalina. Nixtiequ npattulek għall-uffiżi li konna ngrati tfajna fuqek. Nitolbu li l-imħabba tiegħek lejna li deret qawwija fuq is-salib iġġeddet lil qalbna u l-ħajja tagħna u tikkonvertina bis-serjetà. Sawwa b'ħnientek fuq dil-miżerja. Għenna nerfgħu salibna kuljum u naħdmu biss għall-glorja tiegħek. Għenna narfuk fl-oħrajn u għamilna messaġġiera tal-ħniena u tat-tieba tiegħek magħna. Ħa tkun Marija ommok u omna l-għajnuna u l-għalliema tagħna. Nitolbu. Fiċ-ċukun tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tgħajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu siedna. Ħa ngħidu dawk it-tlieta familjiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija Talla u tal-bnedmin, nannula l-izbaħanja bil-ferħ ta' qlub safjien. Marija ħannina min qalbna, għallimna dejjem jiżjed tawhid.